Grazzi hemmhekk Edward, grazzi il-kellima kollha li kellna dwar din il-mozzjoni li kellna qudiemna. U qabel inressaq il-mozzjoni li kellna għad-diskussjoni waqt din il-konferenza għal-vot, xtaqt nagħmel referenza għal ftit punti illi qamu. Diskussjoni li kellna kienet waħda miftuħa fejn iva tkellimna dwar il-mozzjoni, iżda tkellimna wkoll dwar ġrajiet kurrenti oħra b'mod miftuħ u b'mod liberu. Il-dibattitu u l-veduti kontrastanti huma essenzjali. Huma karatteristika ta' partit ħaj li jħoss il-pols tal-poplu u ta' moviment konxju mill-missjoni li għandu quddiemu u mir-responsabilità ta' tmexxija ta' dan il-pajjiż lil poplu oġbu jafdalu. Moviment li ma jattix ix-xemx bl-arbil u li l-isfidi u l-momenti diffiċli jaffaċċjahom ukoll. Tqajmu numru ta' punti li laqtuni iżda jekk irrid nasar l-essenza ta' numru kbir ta' interventi, tkellimna ħafna dwar valuri, il-prinċipji u d-direzzjoni ta' dan il-partit, ta' dan il-moviment. Ftakart f'dibattiti li kellna u ġew f'din l-istess kamra 8 snin ilu. Biddilna ħafna affarijiet, il-ibna ta' taħt fuq l-istatut tal-partit, ġeddidna l-istrutturi u l-mod kif noperaw. Iġġilidna l-perċezzjoni li aħna l-partit li jieħu mant il-bieżel biex jagħti lill-għażien fost perċezzjonijiet oħrajn. Iżda ħaġa waħda biss baqgħet kostanti u bla kontestazzjoni. Il-prinċipji bażiċi ta' dan il-partit li huma ir-raġuni għalfejn qiegħda hawnhekk dalgħodu u għalfejn wara kollox dan il-partit jeżisti. Ġifieri, il-progress ta' dawk vulnerabbli, ix-xogħol, l-inklusività u l-ġustizzja soċjali. U jkun hawn inqajjem dubju dwar kemm bqajna fidili lejn din il-missjoni, lejn l-eruq ideoloġiċi tagħna, saħansitra meta sieħbi Tony ġie innominat għal qorti tal-awdituri kien hawn kor ta' vuċijiet jgħid li l-Partit Laburista tilef l-aħħar vuċi xallugija li kien fadallu. L-ewwel nett Tony jagħtaw magħna. U kifetlu b'mod personali ngħidlu minn hawnhekk f'isimkom, Ton fadallek ħafna xtati lil dan il-pajjiż u lil dan il-partit. U naħseb li d-diskussjoni li kellna fl-aħħar jiem kienet xhieda ħajja ta' kemm dan il-partit huwa moni, sinjur, b'individwi diversi li flimkien imma jagħmlu kollettiv mill-aktar b'saħħtu u lejali lejn il-missjoni ta' dan il-partit. U ngħidha buċċi minn quddiem li bix-xogħol li sar f'dawn it-3 snin u bix-xogħol li ser isir fis-sentejn li ġejjin, mhux talli aħna fidili lejn il-missjoni tagħna, mhux talli komplejna nibnu fuq dak li żaraw missirijietna u dak li bnew missirijietna, talli llum għandna partit immexxi mill-Prim Ministru Joseph Muscat li hu meqjus mudell għal kumplament tas-soċjal-demokratiċi fl-Ewropa. Mudell suċċess li jaħdem għax huwa bbażat fuq l-aspirazzjoni, fuq il-mobilità soċjali, fuq il-progress ta' kulħadd għax huwa bbażat fuq il-bilanċ. Bilanċ bejn pereżempju id-drittijiet tal-ħaddiema u klima li tħeġġeġ lin-negozju jimraħ sabiex jinħoloq ix-xogħol. X'il-missjoni tagħna mhix li jkollna settur tas-soċjetà miġġieled mal-ieħor fejn min jaħdem ikun kontra min iħaddem, iżda li jkollna soċjetà ġusta li mill-ġid li jinħoloq igawdi kulħadd. U għalhekk ukoll l-appell b'saħħtu li qed nagħmlu sabiex fl-ewwel ta' Mejju ninaqdu sabiex niċċelebraw jum il-ħaddiem għax il-Partit Laburista li żied ir-rata ta' xogħol brata rekord, li kabbar l-ekonomija brata rekord, li naqqas il-livelli tal-qat tal-livelli rekord, li ħadem biex in-nisa li jitlu fid-dinja tax-xogħol jiżdiedu brata rekord, li jagħmel ġlieda bla preċedent kontra l-prekarjat, għandu bwiċċu minn quddiem bi kburija aktar minn qatt qabel jiċċelebra dan il-jum tant għażiż għalina bħala Partit Laburista. Jiċċelebra dawn il-kisbiet u jkompli jaspira sabiex nżidu ma' din il-kullana ta' kisbiet. U biex naraw aktar kisbiet huwa kruċjali li nkomplu naħdmu sabiex bħala moviment
ikollna l-appoġġ u l-fiduċja tal-poplu Malti warajna li ma fiduċja rridu naħdmu għaliha kuljum. Nagħlaq b'appell simili għal dak li għamilt nhar il-ħamis fil-ftuħ tas-sessjonijiet plenarji. Fejn ħadd ieħor jiżra l-firda, ejja nkunu aħna li nkomplu nħeġġu l-għaqda. Fejn ħadd ieħor jattakka, ejja nkunu aħna li nwieġbu bid-bissima u b'aktar ħidma. Fl-aħħar mill-aħħar aħna poplu wieħed, poplu żgħir, li minkejja li jista' jkollna opinjonijiet differenti, ngħixu flimkien fl-irħula u l-bliet tagħna, ġirien ta' xulxin, membri fl-istess familji, kollegi fuq il-post tax-xogħol, studenti fl-istess klassi, anzjani fl-istess komunità, li jeħtieġ li flimkien fil-waqt li niddibattu fejn ma naqblux, inkomplu naħdmu sabiex din Malta li qed tinbidel tkompli tinbidel, tkompli tevolvi, tkompli tagħmel progress, tkompli ssaħħaħ id-drittijiet tal-ħaddiema, tkompli tattira l-investiment, tkompli ssaħħaħ il-qasam soċjali, tkompli tkabbar l-ekonomija, tkompli toffri l-aqwa edukazzjoni b'xejn, tkompli toffri l-aqwa servizzi tas-saħħa b'xejn, tkompli ssaħħaħ il-pensjonijiet, tkompli tintroduċi aktar drittijiet ċivili, tkompli iva tiġġieled il-faqar għal ġid tal-Maltin u l-għawxin kollha għax din Malta li qed tinbidel hija Malta tagħna lkoll.